Il-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet qal li għall-Gvern u l-Bord tal-Inġiniera kull persuna kwalifikata bħala inġinier skont il-liġi hija eliġibbli biex tapplika l-warrants ta' inġinier, irrispettivament hux gradwata mill-Università ta' Malta, mill-EMCAST jew minn istituzzjoni terzjarja oħra. Fis-qarrija l-Ministru Bonnet qal li l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Inġiniera Professjonali ilha żmien twil topponi l-istudent gradwat mill-EMCAST jiġi konsidrat għal warrant. Spjega li minkejja dan il-Bord tal-Inġiniera dejjem sostna li u għatandu s-seta li għat il-warrants l-gradwati minn istituzzjonijiet edukattivi li mumiex Università ta' Malta jekk ikun sodisfat li l-kwalifika akademika tal-gradwati tkun waħda ekwivalenti u rikonoxxuta minnu. Dr. Bonnet qal li wara diskussjoni interna u parir legali li nata, il-Bord tal-Inġiniera vvota favur l-istudenti tal-EMCAST sabiex ikunu konsidrati għal warrant. Irrimarka li madankollu żewġ membri mill-Bord li jiffurmaw parti mill-assoċjazzjoni maċċettawx dan il-vot demokratiku tant li fetħu mandat ta' inibizzjoni kontra l-Bord u l-Ministeru għat-Trasport li ntlaqa b'mod provizorju kif qal jiġri dejjem sakemm issir is-seduta fil-qorti li skedata fl-10 ta' Novembru li ġej. Intqal li għalhekk sa dakinhar l-assoċjazzjoni reġgħet waqfet il-proċess sabiex dawn iż-żgħażagħ jingħataw il-warrants ta' inġinier. Il-Ministru Bonnet esprima dispjaċir li għal darb'oħra ma jistax jagħti lil dawn iż-żgħażagħ id-dritt tagħhom sabiex isiru parti minn din il-professjoni. Tenna l-impenn tal-Gvern li qal kien għadu jibqa' jinvesti u jipproteġi lill professjonisti kollha.